Dixxiplu veru u lest li jħalli kollox warajh u li ma jħallix li qalbu tintrabat ma dak li huwa materjali, imma jżomm ruħu ħieles biex hekk ikun jista' jikseb il-ferħ tal-ħajja ma' Alla li ma tintemm qatt. Is-salib ta' Kristu iwassal għar-rebħa u l-ħelsien mid-dnub u l-mewt. Liema hu is-salib li Ġesu qed jikkmandak biex terfa' u ġġorr ta' kuljum. Meta r-rieda tiegħi ma tidhirx li taqbel ma dik tal-mulej, hi tal-mulej li għandha s-seħħ. Inti lest li titlef kollox għal Ġesu Kristu biex tikseb kollox ma' Ġesu Kristu? Hu mulej u ilqa' l-libertà tiegħi kollha, il-memorja tiegħi, id-den tiegħi u r-rieda kollha tiegħi. Kull ma għandi u kull ma hu tiegħi, dan kollu int tajtuli, lilek mulej inroddu, kollox hu tiegħek, għamel minnu għal kollox kif trid int, lili għatini mħabtek u l-grazzja tiegħek, din biżżejjed għalija. Amen.